Għaliex għal ħafna minna aħjar illi nagħmlu l-eżerċizzju jew inkella u x'inhu l-attività li rridu minflok waħedna biss ma' ħadd ieħor. U ħafna nies jgħidulna jiena ġieli ppruvajt nagħmel xi ħaġa waħdi, imma l-bidu forsi nibda jew bil-kemm nibda u ma' żmien naqta' qalbi. U da jiġri għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett aħna ħolqien illi aħna ħlejqa soċjali ngħidu bil-Malti, jiġifieri minn dejjem ta' dejjem il-bniedem kien jaħdem fi gruppi. Ma tantx kien jaħdem bħala b'mod individwali waħdu. Għaldaqstant anka jingħad illi ir-raġuni li bqajna neżistu daw l-eluf kbar jekk hux miljuni ta' snin ma nafx eżatt kemm, ħabba din ir-raġuni illi aħna dejjem konna kapaċi nibqgħu gruppi maqudin biex ngħinu lil xulxin f'dak kollu illi kien jiġi kontrina jew għalina. U l-istess ħaġa illum il-ġurnata, llum m'hawn xi tigra jew xi iljun illi jista' jkollna, allura m'hemmx għalfejn niġġildulu kollha f'daqqa, imma l-koll għandna dawk it-tigri jew l-iljuni bħala problemi jekk nistgħu nsejħulu hekk fil-ħajja tagħna. U normalment meta ikollna l-appoġġ ta' xulxin, meta pereżempju fil-qasam tagħna tal-exercise pereżempju, illi inti qed tagħmel l-exercise ma' ħadd ieħor, awtomatikament jekk ftemt hemm aktar ċans illi l-oġġett ħatħamlu, bħal ngħidu aħna ftemt illi fis-sitta mmur nagħmel exercise session x'imkien. Għax ibbukjajt u għax ħallast awtomatikament hemm ħafna iktar ċans li mmur milli li kieku ma bbukjajtx u ma ħallastx, allura ngħidu iwa u mbagħad forsi nagħmilha għada, is-session jew whatever. Kemm hu tajjeb ukoll illi dak li nagħmlu ikun hemm il-gwida professjonali. Jiġifieri jista' jkun coach tal-exercise, jista' jkun pereżempju avukat, jista' jkun tabib. Illi inti flok ma tagħżaq ħanejdu hekk minn jeddek, tieħu parir ta' xi ħadd li studja is-suġġett illi jaf x'għandu jagħmel ħalli inti l-ewwel qed tasal aktar malajr u tasal binqas frustrazzjoni. Għax ngħidu hekk kif inhi. Jekk is-suġġett ma jkunx tiegħek, inti ħatoqgħod tesperimenta normalment u tipikament jintilef ħafna ħin u jkun hemm anke frustrazzjoni illi r-riżultati qed idumu ma jaslu. Jista' jkun ukoll illi jekk ma jkollniex gwida professjonali ir-riskju li anke nweġġaw u nweġġaw forsi anke serjament ikun daqsxejn aktar. Għaldaqstant, kemm meta jidħol l-accounts ħatqabbad accountant, fejn jidħol il-liġi ħatqabbad avukat, fejn jidħol l-exercise idealment qabbad coach u anke idealment dak li tagħmlu bl-appoġġ ta' ħadd ieħor għax kif ngħidu fejn hemm laqda hemm is-saħħa u grazzi għal din laqda nistgħu mhux biss naslu imma naslu aktar għat-tul ta' żmien. Jiġifieri dawk ir-riżultati inżommuhom u ngawduhom aktar. Nawguralek.